Matul l-aħħar 4 snin żdied b'mod konsiderevoli l-ammont ta' impjegati fl-Isptar Mater Dei, dan bilan li jiġu offruti servizzi ġodda u tiżdied l-effiċjenza l-ġid tal-pazjent. Konsegwenza ta' hekk, diversi problemi li kienu jifnu s-sistema tas-servizzi tas-saħħa mogħtija mill-Istat illum huma pratikament ineżistenti. Il-kap eżekuttiv tal-Isptar Mater Dei, Ivan Falzon, għalilna li kien qed jinħass nuqqas ta' staff u professjonisti bħal kirurgi u konsulenti. Kien morru għall-MRI, l-MRI fin tradizzjonalment kienet sa 8-9 ta' filgħaxija, illum tibda fil-5 ta' filgħodu sa 2 ta' filgħodu. Allura għandek bżonn iżjed nies. Għandek postijiet bħal Dipartiment tal-Emerġenza tat-tfal, fejn qabel kienet kamra żgħira ġol emerġenza tal-adulti, b'tabib u ners u llum għandek dipartiment sieħ. Għandek konsulenti tal-pedjatrija tat-tfal tal-emerġenza li hija first for Malta. Il-ħidma infrastrutturali li saret f'dawn l-aħħar 4 snin fil-qasam tas-saħħa kellha bżonn tiġi sostnuta wkoll bir-riżorsi umani. Il-proġett tal-żewġ swali ġodda ta' 68 sodda biswit l-emerġenza li tlesta f'sena bil-2015 l-2014 u l-2015, ovvjament dak jirrikjedi staff ulterjuri biex inti tista' timmaneġġja 68 sodda. Daw kienuna ħafna biex ikonna iżjed disponibilità ta' sodot. Dawn il-proġetti, dan l-espansjonijiet jirrikjedu pjan fit-tul ta' kif iżżid in-nies f'ċerta oqsma ittejjeb il-kwalità tas-servizz li toffri. Dan wassal sabiex il-listi ta' stennija fl-Isptar Mater Dei niżlu bin-nofs meta mqabbla mas-sena 2014. Konna għamilna eżerċizzju naraw kemm hemm nies jistennew fuq il-lista fuq il-waiting list. Ħafna minnhom kienu jaqbżu s-sena, kien hemm iżjed minn 27,000 pazjent li kien qed jistenna. L-aħħar stock take li għamilna ta' kemm nies qegħdin jistennew fuq il-lista tistennija, ġifieri l-aħħar eżerċizzju li għamilna juri l-naqas inqas minn 15,000. Sabiex dan kollu jibqa' jiġi sostnut, fil-futur ser jibqgħu jsiru iżjed ingaġġi fosthom ta' professjonisti fejn bħalissa sejħa ta' 3 konsulenti ġodda. Issa saru xi ħaġa frekwenti, fejn qabel kien iżjed kajman, ir-recruitment ta' konsulenti ġodda, issa qed iwassal għall-ammont ta' calls frekwenti b'mod frekwenti li nista' ngħidlek hija fl-aħħar 4 snin f'Mater Dei in-numru ta' konsulenti ġo Mater Dei biss żdiedu l fuq iżjed minn 80. Intant, wara d-diffikultajiet li kienet sabet ma' wiċċa l-amministrazzjoni tal-Isptar minħabba l-eluq tal-kors tal-infermiera, fl-aħħar snin l-ammont ta' tobba u infermiera fid-Dipartiment tas-Saħħa żdied b'111 tabib u 402 infermiera.